Aktar minn 10,000 pazjent li ma jistgħux joħorġu mid-dar qed igawdu mis-servizz tal-Comcare fejn f'sena f'pajjiżna jsiru ftit anqas minn miljun intervent mill-professjonisti fid-djar. Dawn is-servizzi jvarjaw minn dawk ta' infermiera, carers, fiżjoterapija, podoloġija, speech therapist, occupational therapist u servizz ta' wiebel fid-dar. Dan tħabbar propju f'konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha ġie ppreżentat studju mill-istatistiku Vincent Marmara ma' dawn il-pazjenti. F'dan l-istudju nsab li l-maġġoranza jew kważi 98% tal-pazjenti qalu li huma sodisfatti ħafna b'dan is-servizz. Min-naħa l-oħra kważi 95% tal-pazjenti qalu li jħossu li l-infermiera jew il-carer li jagħtu s-servizz jafu sew xogħolhom u ftit aktar minn 97% jħossu li l-professjonisti huma kompetenti. L-istudju ta' Marmara wera li kważi 96% tal-pazjenti jħossu li l-professjonisti li qegħdin jikkurawhom qed jifhmu l-bżonnijiet tagħhom. F'kumenti ma' dan l-istazzjon Vincent Marmara innota is-sentiment pożittiv tal-pazjenti waqt l-istudju. Minn da l-istudju li sar ta' sempli ta' 353 persuna, in-nies in ġenerali kienu pożittivi ħafna fir-rigward tas-servizz li qed jingħata. Infatti kienu persentaġġi żgħar ta' dawk in-nies li qalu forsi mhumiex daqshekk kuntenti rigward is-servizz. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia spjega li l-ħidma trid tara li s-servizzi dejjem jittjiebu jkunu aħjar għal dawn il-pazjenti. Irridu nagħmlu l-bidliet fejn ġew indikati li hemm bżonn illi jinbidlu. Apparti minn hekk bħalissa dejjem minn proċess ta' bidu u ħanatu bidu għal servizzi ġodda fis-settur tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità. Hawnhekk huwa ħabbar li dawk l-anzjani għawċin li ma jistgħux għal xi raġuni jew oħra joħorġu minn djarhom bdew jingħataw il-vaċċin kontra l-COVID-19. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele għalli għaddejja ħidma sabiex tiġi indirizzata l-pjaga soċjali tas-solitudni fost l-anzjani li joqogħdu fid-djar tal-anzjani. Djar tal-anzjani ingaġġajna żewġ psikoterapisti li ħajjejnu ħafna fil-proċess tal-COVID li nafu kemm kien hemm elementi ta' solitudni f'din il-pandemija u ħajkunu qegħdin jaraw li l-anzjani tagħna jieħdu l-kura neċessarja.